Nilqakom għal din it-taħdita tal-lum fuq it-tradizzjoni orali. It-taħdita tal-lum minn din is-sensiela hija taħdita oħra minn dawk li s-suġġett tagħha ma tassoċjaħx mill-ewwel mat-tradizzjoni orali. Jiġifieri ma tassoċjaħx mill-ewwel mal-lingwaġġ, mal-patrimonju ta' kliem u frażijiet illi jgħaddi minn ġenerazzjoni għal oħra, bħat-taħnin, it-taqbil, il-qwiel, il-versi tal-iskunġrar u l-ismijiet tal-postijiet li jibqgħu ħajjin f'ħalq in-nies anke jekk ma jkunux miktubin fil-mapep. It-taħdita ta' Christabelle Borg dwar id-diskorsi politiċi ta' Mintoff, ta' Duminku tal-1962 donnu ftit li xejn jidħlu dawn id-diskorsi politiċi f'din it-tradizzjoni orali. Imma Christabelle li kitbet it-teżi tal-Baċellerat tagħha fuq dan is-suġġett se turina li parti importanti mis-suċċess tar-retorika ta' Mintoff hija marbuta propju mal-fatt li Mintoff jinqeda bi frażijiet, metafori u xbijat magħrufa. Li għamel Mintoff hu li jagħtihom ħajja ġdida billi jużhom f'kuntesti ġodda jew ngħidu aħna billi jużhom biex jironizza. Christabelle turi kif Mintoff inqeda b'mod tassew effettiv bil-patrimonju verbali li toffri l-Bibja, li toffri il-kultura kattolika b'mod ġenerali, biex jikkritika bil-lingwaġġ tiegħu stess li dak li kien il-kap tal-Knisja Kattolika f'Malta. Il-poplu jifhmu mill-ewwel il-Mintoff għax dan huwa l-lingwaġġ tiegħu, imma mogħti ħajja ġdida minn arkitett prim tad-diskors. Għaldaqstant ħarsa lejn il-ħila retorika ta' Mintoff, lejn il-mod kif juża l-kliem u l-frażijiet, hija wkoll ħarsa lejn it-tradizzjoni orali li hu kontinwament jieħu l-materja prima tiegħu minnha. Irrid ngħidilkom illi din hija l-aħħar taħdita ta' din il-5 sena tal-proġett tad-Dipartiment tal-Malti fuq it-tradizzjoni orali, laqqas irid nemmen li ilna diġà 5 snin għaddejjin, għamilna il-fuq minn 60 taħdita minn firxa kbira ħafna ta' kelliema. Nixtieq nirringrazzja lil Christabelle Borg talli laqat l-istedina tagħna biex tagħmel din it-taħdita tal-lum. Iżda wkoll it-tim li jmexxi dan il-proġett, Janika Xkembri Fava, Michael Spanjol, Manuel Mifsud, Michael De Guara, Daniel Bezzina, Rita Saliba u Giusy Gatt. Ħajru koll il-fondi ta' riċerka tal-Università u l-Klabb Kodba Maltin. L-appuntament tagħna kif jgħidu fuq ix-xandir wara t-taħdita tal-lum huwa għas-sensiela li jmiss. Fidejk, Christabelle. Grazzi ħafna, kemm nagħmel share screen ta'. Da tidheru xek. Iva, Christabelle. Illejja tajjeb, eżid, grazzi tal-li joġobkom tinaqdu miegħi għat-taħdita li se nagħti kif spjega Professur Grima dwar it-teżi li ktibt għall-Baċellerat tiegħi propju s-sena li għaddiet. Kif tistgħu tinnotaw anke mit-titlu it-teżi tiegħi jismu l-Arti tal-Kelma fid-Diskorsi Politiċi ta' Duminku Mintoff u jien b'mod partikolari iffokajt fuq l-1962. Forsi jekk ikolli naqsam magħkom ħsieb qasir ħafna ġifieri dwar l-għażla tat-titlu anke forsi li ma' parti mit-titlu l-aktar li toġobni hija proprju il-frażi l-arti tal-kelma għaliex il-kelma minn dejjem oġbitni, dejjem għamilt li l-kelma hija arti fiha nnifisha. Il-kelma tista' tgħidilna ħafna affarijiet dwar il-karattru dwar min il-istina u kien għalhekk proprju ġifieri iddeċidejt li jinsemmi t-teżi tiegħi b'dan it-titlu. Barra minn hemmhekk il-tutur tiegħi ġifieri wieħed mit-tuturi Prof. Oliver Friggieri minn hawnhekk insella bil-memorja tiegħu kien jgħidli ħafna ġifieri dwar l-importanza tal-kelma. Kien jgħidli b'kelma tista' tibni nazzjon u saħansitra tista' anke tkisser nazzjon sħiħ. Kien għalhekk ġifieri l-affaxxinu tiegħi, il-passjoni tiegħi lejn il-kelma ġifieri ħadtni
lejn din it-teżi kemm xejn differenti forsi anke minn dak li nistudja s-soltu. Ħanitkellem daqsxejn dwar id-diskors politiku, ġifieri t-tifsira li lili gwidatni primarjament waqt it-teżi tiegħi. B'diskors politiku fimt ġifieri dak id-diskors li qed jinqeda b'ċerti strateġiji retoriċi tajjeb biex iġib l-udjenza miegħu. Ġifieri f'dan il-każ għandna lil Mintoff, il-mexxej il-kellim ewlieni tal-Partit Laburista li qed jiġbor flimkien l-udjenza miegħu biex ovvjament jipperswadiha b'dak li jkun qed jgħid bil-ħsibijiet tiegħu, bl-informazzjoni li jgħaddilha u anke indirettament u direttament bl-attakki li huwa jagħmel kontinwament kontra ovvjament l-avversarji tiegħu. Barra minn hekk kien nifoka fuq il-personaġġ ta' Mintoff għaliex minn dejjem huwa kienet figura li affaxxinatni, rajt ħafna dwarha u ġieli anke smajt in-nies jikkummentaw li kemm kien verament politiku li kapaċi jitkellem, li kapaċi jikkonvinċi il-poplu li jinġabar biħġar qudiemu u kien għalhekk li għażliet li nifoka l-aktar fuq il-kelma u fuq din il-figura. Barra minn hemmhekk punt importanti wkoll huwa li jien għażliet li nifoka fuq is-snin 60, ġifieri propju fuq is-sena 1962. Għaliex bħala sena ġifieri issa li kienet sena li fiha kien hemm ħafna tensjonijiet ġifieri f'Malta, ir-relazzjonijiet kif ħanurikom bejn il-Knisja, l-aktar bejn il-Kurja u bejn il-Partit Laburista ġifieri ma kinux daqstant tajbin. Is-snin 60 kienu ddominati anke ġifieri forsi kif uħud minnkom tafu mill-ġlieda politika ekklesjastika u ħanatikom ukoll xi ftit ta' idejat punti li minnhom nista' ngħinkom tifhmu aħjar din is-sitwazzjoni u punt interessanti wkoll huwa li fis-sena 1962 b'mod speċifiku kellha ssir ukoll elezzjoni ġenerali f'Malta propju fix-xahar ta' Frar, ġifieri hekk intikom ikun aktar preċiża d-dati kienu 17, 18 u 19 ta' Frar ta' dik l-istess sena, ġifieri bla dubju ta' xejn din is-sena snin 60 kellhom joffruli wkoll firxa wiesa u firxa interessanti ħafna ta' diskorsi li bla dubju ta' xejn kellhom ikunu daqsxejn lil mimlijin tensjoni u pressjoni minħabba dan il-kuntest li qiegħda niddeskrivi ġifieri hawnhekk. B'kollox jiena studjajt, jiena analizzajt mill-qrib 7 mass meetings, 7 meetings pubbliċi li għamel Mintoff madwar diversi pjazzett ta' Malta u għawdex u hawnhekk ħantikom indikazzjoni ta' li ma kienu id-dati li ffokajt fuqhom. Għandi hawnhekk l-14 ta' Jannar kien diskors, kien meeting pubbliku li sar fil-Pjazza San Nikola s-Siġġiewi fil-21 ta' Jannar fi Gżira Serkis il-Gżira, fit-28 ta' Jannar fil-Vjali Trasfigurazzjoni din id-darba saret ħallija, fl-4 ta' Frar f'Misraħ il-Parroċċa fil-Melliħa, fil-11 ta' Marzu fil-Pjazza Kristure ir-Raħal Ġdid, fid-29 ta' April fil-Blat tal-Bajda il-Ħamru u għal darba oħra għandi diskors ieħor din id-darba tal-21 ta' Ottubru li għal darba oħra kif spjegajt sar fil-Blat tal-Bajda il-Ħamru. Ġifieri qed tinnotaw hekk għandi 7 mass meetings li saru f'diversi pjazzett madwar Malta u mhux ikkonċentrati fl-istess lokalità u biex intikom daqsxejn ta' tarif interessanti wkoll huwa li l-ewwel erbgħa ġifieri tal-14 ta' Jannar tal-21, it-28 u mbagħad tal-4 ta' Frar saru propju ftit qabel l-elezzjoni ta' Frar kif qedtilkom ġifieri tal-1962. Mentri d-diskorsi li saru f'Marzu, f'April u f'Ottubru huma diskorsi li mbagħad seħħu li ġraw wara l-elezzjoni. Anke b'din l-għażla jiena provajt inżomm f'moħħi kemm jista' jkun firxa differenti ta' perjodi biex anke nara pereżempju jekk Mintoff kienx qiegħed iżomm l-istess temperament ngħidu aħna, struttura u tfassil bejn dawk id-diskorsi li ġew qabel l-elezzjoni, ftit qabel l-elezzjoni u bejn diskorsi oħrajn li ġew ovvjament wara. Kif spjegajtilkom it-teżi tiegħi hija ambjentata fil-ġlieda politika ekklesjastika u ħanibda billi minsemmi ftit ta' punti li qishom importanti li kienu wkoll importanti biex nifhem aħjar
id-diskorsi politiċi. Kif kont qed nispjegalkom, il-protagonisti ewlenin ma kienu ħadd li Mintoff, il-mexxej tal-Partit Laburista, u l-Arċisqof dak iż-żmien il-mexxej il-kap tal-Kurja f'Malta. Fatt interessanti huwa li din il-ġlieda politika ekklesjastika ġifieri ma sebħitx fis-snin 60, però kienet ilha ġejja ġifieri għal ħafna żminijiet. Propju sa minn meta anke nistgħu ngħidu Mintoff feċċa l-ewwel darba fuq l-adba tal-politika għaliex il-kap tal-Kurja, l-Arċisqof kien jara fih traċċi ta' komuniżmu u kien jibża li bih ovvjament Malta sedet tara l-introduzzjoni ta' ħafna valuri li forsi setgħu joħduha kontra dak li l-Maltin kienu mdorrijin jgħixu bih. Minn hawnhekk ġifieri t-tensjonijiet kienu ilhom jinbnew tajjeb ħafna ġifieri bejn iż-żewġ protagonisti ewlenin. Barra minn hemmhekk ġifieri ġerħa komplet tikber meta Mintoff imbagħad daħal u laħaq il-mexxej tal-Partit Laburista minħabba disgwit li Mintoff kellu ma' Pawlu Boffa fuq il-kwistjoni tal-Marshall Aid u aktar tard ukoll ġifieri aktar kemm beda jgħaddi żmien Mintoff beda jaħdem imbagħad għall pjan tal-integrazzjoni u kif tistgħu forsi timmaġinaw ukoll l-Arċisqof għal darb'oħra joħodha miegħu ġifieri ma jaqbilx miegħu għaliex kien jibża li Malta forsi setet potenzjalment anke tispa' ġifieri tgħid fih dan l-Ingilterra. Tajjeb u allura ovvjament kif tafu l-Ingilterra assoċjata wkoll mal-Protestantiżmu ħafna drabi li seta' joħodha kontra dak it-twemmin Kattoliku Nisrani li l-poplu Malti qabel ġifieri kien aktar prattikanti tiegħu milli huwa llum il-ġurnata. Mbagħad ovvjament il-pjan ta' integrazzjoni għal min jaf l-istorja xorta waħda kellhom jiġu abbandonati l-pjanijiet, il-Partit Nazzjonalista wkoll kien kontra dan il-pjan għaliex kien jemmen li l-Ingliżi kellhom jieħdu ħsieb biss id-difiża u l-affarijiet ta' sigurtà tal-Maltin u tal-poplu Malti. U kien għalhekk ġifieri li għal darb'oħra il-Partit Nazzjonalista kien kontra dan il-pjan. Iż-żmien ġifieri baqa' jgejta imma il-pjan ta' integrazzjoni eventwalment falla u ovvjament kellu jiġi rtirat kollox minħabba li l-Ingliżi ma kienux qegħdin iżommu kellhom mal-poplu Malti, kienu qed iwedu ċerti affarijiet li mbagħad ovvjament ma kinux possibbli għall-poplu Malti. Barra minn hemmhekk xtaqt ukoll niffoka fuq is-snin fuq is-sena partikolari 1960 għaliex kienet sena ngħidha li jiena importanti ħafna anke d-diskorsi politiċi li mbagħad iffokajt fuqhom. Tgħiduli għaliex, is-sena 1960 rat l-interdett ġifieri għandek l-Arċisqof bħala l-kap tal-Kurja li qed jimponi l-interdett l-ewwel fuq l-Orisant li huwa l-editur tal-Gazzetta Distruggle u ftit wara dan l-interdett ġie estis anke biex jinkludi fih il-membri tal-eżekuttiv kollu tal-Partit Nazzjonalista. U fost l-affarijiet li kien jgħid dan l-interdett kien fosthom li jipprojbixxi forsi anke il-qari tal-Gazzetta il-Ħelsien. Jekk kienet il-Gazzetta dak iż-żmien tal-Partit Laburista. Ġifieri jekk wieħed pereżempju kien qed jaqra din il-Gazzetta ikun qed jagħmel anke saħansitra dnub mejjed u dnub gravi fisem il-Knisja. Kif qedtilkom is-sena 1962 hija s-sena li naffokajt fuqha rat elezzjoni ġenerali. Mintoff ġifieri f'din is-sena u anke ftit snin qabel tal-elezzjoni kien jappella biex din l-elezzjoni ma ssirx għaliex skontu din kienet qiegħda tmur kontra id-drittijiet fundamentali tal-bniedem. Għaliex fil-fema tiegħu peress li l-Knisja kienet qiegħda fil-fema tiegħu tindaħal ħafna fil-kwistjoni ta' dawk iż-żminijiet u fuq il-poplu x'għandu jagħżel x'għandha tkun l-għażla tiegħu kien jappella ħafna ġifieri biex l-elezzjoni tiġi irtirata. Ma dan ukoll ġifieri żmien jurina li l-elezzjoni xorta waħda kellha ssir u seħħet f'dawk id-dati li indikajtilkom fil-bidunet tat-taħdita. Biex intikom idea dawn kienu l-partiti li kontestaw l-elezzjoni fosthom għandna l-Partit Ħaddiema Nsara, il-Partit Demokratiku Kristjan,
il-Partit Demokratiku Nazzjonalista, il-Partit Laburista, il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Kostituzzjonali Progressiv. Ġifieri kif qed tinnotaw hawnhekk għandna ġifieri qatt ta' partiti differenti li qegħdin jikkontestaw din l-istess elezzjoni. Biex intikom daqsxejn ta' idea anke kif kienet l-atmosfera fi ftit jiem qabel l-elezzjoni, kif tistgħu timmaġinaw anke kif isir illum il-ġurnata għandek il-partiti ewlenin li qegħdin jorganizzaw il-mass meetings tagħhom u min-naħa l-oħra għandek il-kurja li qiegħda torganizza permezz tal-ġunta Djoċesana tal-Aqdiet Kattoliċi il-release tagħha. Ġifieri mhux darba jew tnejn li kien ikollok anke mass meeting saħansitra waqt release meeting pereżempju Laburista fil-Pjazza San Nikola Siġġieri l-14 ta' Jannar u għandek ukoll ftit passi l-bogħod proprju fiż-Żurriq il-ġunta Djoċesana tal-Aqdiet Kattoliċi li qiegħda tiltaqa' ovvjament bir-reli tagħha ġifieri tiltaqa' mal-poplu li kien biex ngħidu hekk qed jissapportja lill-Knisja. Barra minn hekk jiena ir-riċerka ġifieri fatt li sibtu interessanti kien li l-poplu anke ġifieri permezz tal-kurja permezz tal-Artist of Gonzi kien jiġi appellat ġifieri mħeġġeġ iħares il-jiem ta' qabel l-elezzjoni bis-sawn. Dik hija xi ħaġa interessanti għaliex illum il-ġurnata ġifieri laqas biss noħolmu li lejliċi elezzjoni ġifieri xi ħadd iħabbar li aħna nsumu tajjeb biex naħdmu nirriflettu tajjeb u nagħmlu l-aħjar għażla fl-interess tagħna u fl-interess mbagħad ukoll tal-mexxej li għandu wkoll imexxi il-pajjiż tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar l-elezzjoni tal-1962 rat ir-rebħa tal-Partit Nazzjonalista u hemmhekk għandek il-Prim Ministru George Borg Oliver li qed jaħdem biex Malta ewlenament tkun tista' tikseb l-indipendenza. Se nsemmu wkoll se nagħmel riferiment għal Konċilju Vatikan it-Tieni tal-1969 għaliex kienet data importanti anke fl-isfond tal-ġlieda politika ekklesjastika. Permezz ta' dan il-Konċilju xi ftit jew ir-relazzjoni ta' tensjoni li kienet iddomina kif qegħdin ngħidu bejn il-Partit Laburista u bejn il-Kurja ġifieri bdiet titrattab xi ftit. Għaliex dan il-Konċilju laħaq bejn wieħed u ieħor ftehim fuq il-funzjonijiet differenti li kellhom jaqdu dawn iż-żewġ oqsma ewlenin. U għalhekk biex ngħidu hekk it-tensjonijiet ta' bejniethom bdew jitradbu u jiġu xi ftit ukoll għall-aħjar. Ħanuritkom xi ritratti li huma ambjentati fis-snin 60 biex intikom idea ta' kif kienet ukoll is-sitwazzjoni permezz ta' diversi posters li kienu jitwaħħlu fit-toroq Maltin. Għandek hawnhekk pereżempju fl-ewwel ritratt il-list of provvidenzjali li kien l-Artist of Gonzi, u għandek il-kliem hemm taħt il-ħarsa tiegħu soda lejn il-lemin tagħmlilna kuraġġ fil-ġlieda kontra x-xellug. Mela hawnhekk dan il-poster qiegħed jippreżenta lill-Artist of Gonzi bħala sod ovvjament kontra il-ġlieda tiegħu kontra x-xellug, ġifieri essenzjalment kontra il-Partit Laburista. Għal darba hawnhekk għandna poster ieħor min-naħa tal-Aqdiet Kattoliċi tal-Knisja li qed jgħid lin-nies li jekk inti titmur l-infern għandek tagħmel dawn it-tliet affarijiet. Ilbes diżonest, ara films ħżiena u biktar ġifieri kapitalizzazzjoni akbar u bil-glasset għandek aqra l-ħelsien. Kif kont qed nispjega qabel il-ħelsien hija ġifieri gazzetta tal-Partit Laburista għalhekk dawk kollha li kienu ġifieri b'xi mod jew ieħor jagħmlu xi azzjoni ta' dan it-tip setgħu ġifieri jaqtaw jieshom li dawn xi darba għad iridu jgawdu l-ġenna. Tajjeb li dawn huma posters li kienu wkoll jinħarġu f'dawk iż-żminijiet. Għandna dan il-kartellum pereżempju tivvotax għal min irid gwerra lill-Knisja. Rati tal-poplu għajnuna komunista. Ġifieri għal darba oħra hawnhekk għalkemm m'għandniex referenza diretta għall Partit Laburista, nistgħu ngħidu li dan il-poster dan il-kartellum qiegħed jirreferi indirettament bla ma jsemmi allura il-partit innifsu. Ġifieri fil-femma tagħhom il-partit li din id-darba irid gwerra lill-Knisja, ġifieri kważi kważi jrid jeqret is-sisien tal-Knisja Kattolika fis-snin 60. Din hija karta pereżempju li se titqasmet ukoll mill-ammiraturi ta' Malta Kattolika
Kif tindika d-data ġifieri din il-karta tqasmet ftit jiem biss qabel l-elezzjoni, propju fil-istess sena li fiha huma ambjentati mid-diskorsi li analizzajt. U jekk inħares lejn it-tajsnet għandna tibżax mill-babaw u mur ivvota biss għall-kandidati kollha lejali lejn il-Knisja. U ovvjament imbagħad fil-parentesi għandek bajra tat-torċa, ġifieri hawnhekk għal darba oħra m'għandniex riferiment dirett għall Partit Laburista imma għandna referenza għal ikona din id-darba it-torċa li tintrabat ħafna ġifieri mal-Partit Laburista. Tajjeb qed jgħid il-poplu hawnhekk skarta lit-torċa, in-nar tat-torċa jaħraq lilek u lil pajjiżek, ġifieri għal darba oħra din hija karta li qiegħda tipprojbixxi kważi lin-nies milli jivvotaw favur il-Partit Laburista. Dawn huma xi xeni forsi tipiċi li kienu jiddominaw dawk iż-żminijiet għandek nisa u irġiel pereżempju li kienu joħorġu ġifieri jgħidu fit-toroq, isaffru, jdoqqu l-qniepen biex ovvjament wieħed isellef il-ieħor. Hawnhekk ġifieri b'dawn ir-ritratti tistgħu anke tieħdu daqsxejn ta' idea jekk intom ma kontux tgħixu f'dawn iż-żminijiet. Hawnhekk fuq ix-xaqliba l-oħra għandek il-Partit Laburista pereżempju bl-ewwel ritratt li qed jurik corner meeting din id-darba li sar fil-Pjazza Tokk ġewwa Għawdex din id-darba fis-sena 1961 u min-naħa l-oħra għandna fuljet li din id-darba qed jindirizza lill-mara Maltija. Ġifieri dan huwa fuljet li jrid jittieħed ukoll għal darba oħra fil-kuntest tiegħu. Kuntest fejn fiha l-mara ma kienx ġifieri tgawdi l-istess drittijiet daqskemm qed tgawdi ġifieri l-mara Maltija llum il-ġurnata. U qed jgħidilha hekk, kun għaqlija pereżempju ħaddem rasek isma' mill-kuxjenza ivvota Labour. Tajjeb din id-darba għandna l-perspettiva tal-Partit Laburista. Issa se nkun qed ngħaddi b'mod dirett lejn l-an tar-riċerka tiegħi. Bit-teżi tiegħi jiena xtaqt nanalizza kif spjegajt li ma kienu dawk l-istrateġiji u tekniki ewlenin li kienu qegħdin jgħinu Mintoff jaqbad il-maru il-lingwaġġ magħruf, ġifieri l-lingwaġġ li kien jintuża mill-poplu, l-lingwaġġ konvenzjonali u stabbilit biex jippreżentah b'mod ġdid. Ovvjament biex ikun jista' jindirizza mbagħad il-perjodi u l-kwistjonijiet politiċi li kienu importanti għalih u li fihom kien qed jitkellem. Għalhekk jien kont interessata fi kliem sempliċi li nara kif kienet jinqeda bil-lingwa ta' kuljum biex iwassal messaġġ lill-poplu Laburista li jinġabar qudiemu b'lingwa li m'għandniex bir-riċerka urietna li fil-fatt ma kienx daqstant ta' kuljum. U biex għamil dan jiena ddedikajt żewġ kapitli ewlenin ta' analiżi. Fit-tieni kapitlu li jiena semmejtu il-lingwaġġ figurattiv ħares aktar lejn il-metafora konċettwali, is-similitudni u l-parabola u ta' dawn ġifieri jiena fil-ftit tal-ħin ieħor ħankun qed nispjega uħud minnhom u anke nagħtikom eżempji biex tifhmuni aħjar. U fit-tielet kapitlu li jiena semmejtu l-istrateġiji rettoriċi iffokajt b'mod partikolari fuq l-anafora, l-epifora, il-kjazmos, l-asindeto, il-polisindeto, l-ipofora u l-mistoqsija rettorika. U l-ewwel netta nkun qed nibda billi nifoka fuq il-metafora konċettwali. Nistqar li din kienet metafora li interessatni ħafna ġifieri għall-bidu ma kontx naf daqstant fiha, anke jekk din hija metafora li aħna bla ma nafu nkonxjament inħadmuha ġifieri kull meta kważi aħna nitkellmu. Ma nagħtikom daqsxejn ta' tifsira żgħira ġifieri ta' x'inhi din il-metafora konċettwali. Din il-metafora tuża kunċett biex tifhem kunċett ieħor x'jiġifieri. Fil-21 ta' Jannar Mintoff jispjega pereżempju kif fit-tfulitu sar tgħaddi omrok tiddiskla tasal il-fqir. Jekk kont ħalli kollox għal ruħek, kollox jinħafer u ssir ruħ tajba. Mela f'dan il-kuntest, f'dan l-eżempju, Mintoff qed jitlaq mill-kunċett tal-frott tajjeb biex ikun jista' jispjegana il-kunċett tal-fqir tal-bniedem li dejjem qed jiġi imjassar għaliex huwa dejjem ġifieri taħt is-sinjur, jekk dejjem jiġi makkes u dejjem irid jobdi l-ordnijiet ta' fuq u qatt ma huwa bniedem ġifieri indipendenti u awtonomu li jista' jitkellem għalih innifsu. Mela għalhekk hija metafora konċettwali għaliex Mintoff jitlaq mill-kunċett tal-frott biex jasal imbagħad
għal konċett tal-fqir u tbatijiet li dan isofri. Issa tajdu li forsi l-konċett tal-frott ġibtu minn fejn wasal tal-konklużjoni li titlaq mill-konċett tal-frott. Fil-fema tiegħi ġifieri l-verb dak il-każ immarkat bl-linja ta' sar seta' jgħin l-udjenza li ġbura quddiem u anke li ġifieri jiena nanalizza d-diskorsi nifhem li l-kunċett li kienet jitlaq minnu kien propju l-kunċett tal-frott. Tajjeb għaliex hija frotta li kapaċi tingħasaj. U fl-analiżi tiegħi kkummentajt ukoll ġifieri dan itluq mid-dominju mill-kunċett tal-frott għal kunċett tal-fqir kien pass li minnu nnifsu qed iċekken il-bniedem, iċekken il-fqir. Tajjeb ma kienx qed jeżalta lill-fqir jew jollih, tajjeb għaliex minnu nnifsu l-koll nistgħu naqblu li l-frott ġifieri mhuwiex daqstant indipendenti jiddependi minn ħadd ieħor tajjeb biex ikun jista' jgħix. Xi ħadd irid jisqil il-frotta lis-siġra biex din tkun tista' ovvjament tkompli tkabbar il-frott tagħha u tikber ġifieri f'siġra tajba u kapaċi wkoll tagħti frott ieħor. Għalhekk ġifieri dan itluq mill-kunċett tal-frotta biex jenna nifhmu aħjar. Il-kunċett tal-bniedem ma kienx pass li kienet jeżalta li kienet jigglorifika lill-fqir. Barra minn hekk, il-frotta li niltaqgħu magħha hija tinsab fl-istadju tal-għasir tagħha. Ġifieri nistgħu naqblu li meta l-frotta da tingħasar ġifieri s-sustanzi ewlenin tagħha qegħdin jinħarġu minnha tajjeb anke involontarjament mingħajr il-rieda tal-frotta biex ovvjament imbagħad dak li jinħareġ minnha ikun jista' jitqassam forsi lill-bniedem biex dan imbagħad jikkonsmah. Tajjeb ġifieri għal darba oħra hawnhekk għandna sinjali ieħor daqsxejn ġifieri anke negattiv tal-kunċett tal-frotta. Minn hemmhekk imbagħad Mintoff ġifieri fil-menti tan-nies li jsegwuh qudiemu rid aktar xifihem li mill-għasir tal-frott u qed jgħaddi għall-għasir ovvjament din id-darba karatterjali tal-karattru tal-personalità tal-fqir. Ġifieri hawnhekk huwa jrid ifhem anke l-abbuż lill-fqir kien qed iġarrab kif qegħdin ngħidu għaliex huwa dejjem kien taħt is-senjur dejjem kien mis-sudditu tiegħu. Biex nagħtikom eżempji oħrajn ta' metafori konċettwali slit dawn l-eżempji wieħed mid-diskors ta' 28 ta' Jannar u eżempju ieħor mill-4 ta' Frar biex naqrahom intikom idea huma dawn. Attakkajni għal-reliġjon aħna għax għamilna l-iskejjel ġodda u ħallasnihom il-dawna alla folja nafu li d-dover tagħhom li għalmu r-reliġjon anke jekk ma nħallsuhomx. Jekk mela din id-darba bil-verb huwa mmarkat b'linja taħtu attakkajnija Mintoff qed jitlaq mill-kunċett tal-gwerra biex ikun jista' jifhem aħjar l-argumenti li kienu qegħdin jitqajmu f'dawk iż-żminijiet, iż-żminijiet ovvjament tal-ġlieda politika ekklesjastika. Għal darba oħra fil-kwotazzjoni magħhuda mill-4 ta' Frar għandna dan is-sens ta' gwerra tajjeb biex jgħin l-udjenza miġbura qudiemu tifhem aħjar din id-darba l-kunċett tal-gwerra. Pereżempju għandek il-ġlieda li għandna llum mhijiex ġlieda tar-reliġjon kontra ir-reliġjon, iżda ġlieda li trid twassal lill-poplu Malti jibni Malta ġdida. Jekk qegħdin tinnotaw ġifieri l-lessiku huwa pjuttost lessiku li ħafna drabi aħna martuh mal-gwerer. Għandek pereżempju grupp li qed joħodha kontra grupp ieħor, tajjeb għandek grupp li qed jiddefendi l-ismu kontra grupp ieħor. Għalhekk ġifieri faċilment se nifhmu mbagħad jingħu nanalizza li l-metafora li titlaq minnha mela hija tal-gwerra biex nifhmu aħjar l-argumenti tal-ġlieda politika ekklesjastika. Aspett ukoll li xtaqt naqsam magħkom huwa dan jingħu naqra dwar il-metafora konċettwali studjużi ewlenin li kitbu ħafna dwarha kienu propju Lakoff u Johnson u dawn jargumentaw li kieku aħna forsi l-argumenti ġifieri l-idejat li aħna għandna li neħduhom xi kultant kontra xulxin li kieku dawn konna nħarsu lejhom bħala żifna pereżempju jaf l-esperjenza tagħna tal-argument kienet tkun kompletament differenti. Jaf kienet tkun forsi min jaf esperjenza ferm aktar feliċi u anke paċifika milli sempliċiment ġifieri gwerra li ħafna drabi kif tistgħu ġifieri timmaġinaw iġġib magħha ħafna sentimenti koroħ u ħafna idea ġifieri u forsi immaġini anke brutali.
Strateġija oħra li analizzajt kienet dik ta' similitudni, għal dak minnkom forsi ma tafux x'inhi similitudni hija x-tixbih ta' ħaġa ma' oħra, ġifieri meta kelliem qiegħed iqabbel tajjeb ħaġa li jqabbilha ma' oħra ħafna drabi bl-użu tal-qisu u bħal, ġifieri hemmhekk ix-xemm huwa aktar b'mod espliċitu. Hawnhekk għandkom żewġ eżempji tnejn meħudin mill-Erbgħa ta' frar, u din id-darba se nkun qed nitkellmu l-aktar fuq it-nubiet il-ġodda li ħafna drabi kważi anke ta' kuljum kienu qegħdin jinħolqu din id-darba mill-Kurja mill-Artist of Gonzi bħala rappreżentant tagħha. Pereżempju, fl-ewwel eżempju għandna id-dnub ta' min kien jaqta' xaru la bebe ġralu bħal imbit. Żvinta issa sar ħall, m'għadux imbit. Mela hemmhekk din is-similitudni għandek id-dnub ta' min kien jaqta' xaru la bebe billi kien hemm minn fejn din kienet dnub hija tiqabbilha mal-imbit li din id-darba mhuwiex imbit romantiku ġifieri qed jaqqat il-familji flimkien imma huwa imbit li xi ħadd ħallih bla taħt, pereżempju, u nbidel f'ħall, ġifieri m'għadux aktar ġifieri tajjeb biex ngħidu hekk aħna biex tikkonsmah m'għadux tajjeb għall-konsum. Mela b'dan ix-xekk meta inti qed tqabbillek id-dnub mal-imbit li issa tilef it-toma tiegħu li sar ħall, irid jibni l-idea nistopponu ta' tnubiet li huma ġifieri frivoli, li huma superfiċjali u li huma ħafna drabi wkoll bla bażi għaliex dawn ġifieri jitwildu wara ftit mumenti wara imutu wkoll. Eżempju ieħor dwar il-nubiet il-ġodda kien ieħor, ġifieri eżempju ieħor mill-Erbgħa ta' frar, u jqabbel din id-darba tnubiet mal-moda u jgħidlek insaqsuhom il-dawn li ħarġu dawn il-ħafna nubiet ġodda qisu moda, daqqa dublet twil u daqqa dublet qasir, daqqa kappell hawn u daqqa kappell lem. Hemmhekk hija ċara f'dan l-eżempju li huwa taqabbel id-nubiet il-ġodda li għal darba qed jinħolqu mill-Partit Laburista, skużawni mill-Artist of Gonzi, u qiegħed ixabbahom ovvjament mal-moda. Il-moda kif nimmaġinaw ġifieri kienet aktar xi ħaġa familjari, komuni, mal-poplu ta' kif ġifieri l-ħwejjeġ huma parti minnha. Allura bla dubju xejn il-poplu aktar seta' jifhem mill-ewwel dan ix-xemm li qiegħed isir. U jiena hawn nikkummenta wkoll analizzajt kif din id-darba u qiegħed iqabbel id-dominju xi ħaġa ġifieri spiritwali, id-nubiet li ħafna drabi aħna nortuhom mal-ispiritwali, ma' dominju li m'għandux jaqsam xejn mal-qasam spiritwali, ġifieri din id-darba mal-moda. Kif tistgħu timmaġinaw ukoll anke xi kultant nisimgħu lingwaġġ min-naħa tal-Knisja li tappella biex aħna nieħdu ħsieb il-ħwejjeġ tar-ruħ aktar milli niffokaw fuq affarijiet li huma aktar superfiċjali, transitorji u mhux daqstant ta' importanza għar-ruħ. Ġifieri hawnhekk dan it-tixbih ukoll b'dan ix-xepp Mintoff qiegħed jirredikola tajjeb jirrendihom bla bażi nubiet il-ġodda li ta' kuljum ta' spiss kienu qegħdin jinħolqu min-naħa tal-Kurja. Issa nkun qed niffoka fuq il-parabola wkoll nistqar magħkom li għall-bidu ġifieri ftit li xejn ħsieb ħansib eżempji ta' parabola fid-diskorsi politiċi ta' Mintoff, ġifieri anke minħabba il-kuntest li qed nitkellmu dwaru. Però mit-tħaddim tal-parabola minn Mintoff kien tħaddim tassew konvinċenti u tajjeb ħafna u xtaqt li nispjega wkoll eżempju minnhom din id-darba mill-11 ta' Marzu. F'dan il-kontest għandek il-Mintoff li qiegħed iwieġeb lill-Artist of Gonzi għaliex darba minnhom freli l-Artist of Gonzi jgħid li huwa kien lest li jilqa' il-Partisani Laburisti lil Mintoff lura għandu bħalma il-mistier ta' Libel il-ħali kien lest li jilqa' lura lill-ibnu. Kif tistgħu timmaġinaw ġifieri dan ix-xepp l-użu ta' din il-parabola mill-Artist of Gonzi ftit li xejn niżla taħsel u għoġbot il-Mintoff. U għalhekk ġifieri fil-11 ta' Marzu jiddeċiedi li jagħmel kontraeżami li jwieġeb jagħti l-interpretazzjoni tiegħu ta' din il-parabola tajjeb li fil-fema tiegħu kienet aktar ġifieri veritiera u kienet tixbaħ aktar lit-test Bibliku. U b'mod konvinċenti ħafna huwa jwieġeb l-Artist of Gonzi billi jaqgħa ta' mistoqsijiet rettoriċi flimkien kif tistgħu taraw minn hawnhekk. Aħna li ben prodigu dik hija l-ewwel mistoqsija rettorika. Mela lilna xi ħadd ta' nasibna ovvjament ikompli jibni din it-tensjoni b'atta mistoqsijiet rettoriċi oħrajn.
Hawnhekk jiġifieri qed jalludi qed jirreferi għal parabola tal-iben il-ħali fejn aħna nafu pereżempju li l-mistier ta' ġidu kollu l-ġid tal-iben li libnu biex dan ikun jista' jibni ħajtu, jkun jista' jterraq lejn pajjiż ieħor u jagħmel dak li jixtieq qalbu. U ovvjament hawnhekk Mintoff ma jaċċettax din l-interpretazzjoni u jgħid aħna s-sem ħadna ġifieri aħna s-sem tagħna ftit li xejn jista' jitqabbel mas-sem li jingħata ovvjament l-iben fil-parabola tal-iben il-ħali. Barra minn hemmhekk huwa jkompli jżid u jgħid li s-sem tagħna kien biss daqqiet, jiġifieri mhux talli aħna ma qlajniex sem pereżempju f'dan il-każ ta' flus biex aħna nkunu nistgħu ninvestuhom fil-poplu Malti, imma l-unika sem li aħna qlajna kien propju id-daqqiet. Id-daqqiet ovvjament kif tistgħu timmaġinaw huma marki tal-ġlied tajjeb huma marki negattivi li huma wkoll permanenti li ħafna drabi jibqgħu fuq il-bniedem. U ġifieri jkompli jirrispondi lill-avversarji tiegħu b'mod tassew ġifieri effettiv u anke konvinċenti. Se nifoka wkoll fuq l-anafora kif spjegajtilkom kienet aktar tiffoka ġifieri fit-tieni kapitlu tal-analiżi tiegħi fejn jinħares lejn l-istrateġiji rettoriċi u l-anafora b'mod ġifieri sempliċi ħafna hija meta inti għandek ir-ripetizzjoni ta' kliem jew kelma fil-bidu ta' frażijiet, versi jew sentenzi. U kif deret din it-teknika deret b'mod l-aktar konvinċenti fid-29 ta' April. Meta inti għandek f'dan il-każ żewġ sentenzi li qegħdin jiftħu bl-istess frażi, il-frażi hija kieku ma kienx għal moviment tal-ħaddiema u għandek it-tieni sentenza wara n-numru 25 li terġa' tibda ġifieri għal darb'oħra bl-istess frażi. Kieku ma kienx hawn dan il-moviment tal-ħaddiema. Ovvjament ukompli elabora u jagħti raġunijiet tiegħu milli kieku ma kienx hemm il-moviment tal-ħaddiema, kieku l-ħaddiem huwa bla drittijiet u m'għandux ukoll liġijiet li qegħdin hemm biex jipproteġuh u jaħdmu fl-aħjar interessi tiegħu. Jiena kkumpentajt kif din l-anafora Mintoff kien jgħid isammar anke il-kredu tal-moviment tal-ħaddiema. U għaldaqstant kienet joħloq dik id-diviżjoni għal darb'oħra bejn l-aħna fuq in-naħa tajba aħna tal-Partit Laburista fuq in-naħa tajba u huma ovvjament qed jirreferi għall-avversarji tiegħu tal-Kurja fejn li qegħdin fuq in-naħa l-ħażina f'dan il-każ għaliex mhumiex qegħdin jaħdmu fl-aħjar interessi tal-bniedem. Għandna l-każ tal-asindeta wkoll, l-asindeta huwa meta għandek il-kelliem li qed iħalli barra il-konġunzjonijiet. Tajjeb ġifieri f'dak il-konġunzjonijiet jifred frażi minn oħra pereżempju kelma minn oħra permezz tal-virgoli. U għalhekk fil-21 ta' Jannar pereżempju huwa juża l-asindeta f'dan ir-rigward. Il-mara għal-kċina tajba mal-borma, mat-taġen, mal-platti, mal-ispiritira. Mela kif qed tinnotaw huwa jgħaddi biex isemmi diversi oġġetti li jintrabtu mal-kċina jifred il-frażijiet ġifieri il-kliem bil-virgoli, ma jużax il-konġunzjoni u. Fil-fema tiegħi ġifieri permezz tal-asindeto kien qiegħed irrott ukoll ċertu sens ta' ħeffa u immedjatezza mill-diskorsu. Għaliex li kieku inti toqgħod tinfirsa konġunzjoni bejn kull komponent li jsemmi ċertament li aktarx se tieħu aktar ħin biex wieħed ovvjament iriskja anke dak li għandu xi jgħid. Apparti minn hemmhekk jiena wkoll ikkummentajt kif għandek it-tħaddim tal-eponimija ġifieri kif inti l-ewwel jirreferi għal kċina ġifieri huwa ħafna drabi terminu wiesa' u taħtu ġifieri jirreferi għal diversi għodot li ħafna drabi jaqgħu taħt il-kappa biex ngħidulek aħna l-kappa kbira ta' kċina ġifieri għandek il-borma pereżempju, it-taġen, il-platti u l-ispiritira. Ġifieri hemmhekk qed jiena nnotajt ukoll kif huwa qiegħed iħaddem diversi strateġiji flimkien ovvjament għall-aħjar effett. Ġifieri ħafna drabi anke strateġija partikolari jaqgħadha ma' tekniki oħrajn ma' strateġiji oħrajn biex ovvjament jesprimi lilu nnifsu. Ħaristu ukoll l-ipofora fl-istudju interessanti biex qabel qatt ma smajt biha. L-ipofora ġifieri mod ġenerali meta inti għandek mistoqsija, il-kelliem qed jagħmel mistoqsija u ftit wara jgħaddi biex iweġibha huwa stess.
U fejn rajnija li pofora fid-Diskorsi rajta l-aktar fil-21 ta' Jannar meta Mintoff hawnhekk jispjega x'inhuwa il-gushing. U jibda is-sentenzi tiegħu propju bil-mistoqsija tafu x'inhu l-gushing, imbagħad iħalli dik id-daqsxejn ta' pawża u jgħaddi biex jagħti l-ispjegazzjoni tiegħu qed tinnotaw qiegħed iwieġeb il-mistoqsija li huwa jagħmel huwa stess. U jwieġeb u jelabora b'dan il-mod. Hawn ħafna li ma jafux x'inhu. Ngħidilkom jien x'inhu l-gushing, kien jibqa' xi ftit ikel abbord, iħaltuh mal-ħmiġ tal-art, iħaltuh kollu flimkien, u mbagħad minflok ma jingħata lil-qdies biex jikluh, kienu jniżluh minn fuq abbord u jbigħuh lin-nies. Hawnhekk jiġifieri kummentajt kif li pofora hija anke strateġija rettorika ta' kelliem li jaf li meta huwa se jistaqsi wara ftit tal-ħin ħajkollu jwieġeb hu stess. Ħalli kieku din il-mistoqsija tafu x'inhu l-gushing trid tfakkar lin-nies li huwa kien qed jikkomunika direttament magħha ġifieri l-udjenza tiegħu kif anke jgħid il-Professur John Kirkhope kienet tkun il-parteċipi tiegħu ġifieri l-udjenza mhix sempliċement bil-wifqa tisma' hija wkoll parteċipanta attiva fil-diskors tal-mass meeting. U għalhekk bħalli kieku Mintoff irid ifakkar l-udjenza miġbura qudiemu li huwa mhux qed jitkellem f'monologu u miegħek f'komunikazzjoni direttament diretta magħha. Is-sejbiet ewlenin xtaqt li niddedika wkoll ġifieri slide partikolari fuq dawk is-sejbiet li b'mod ġenerali li laqtuni ħafna, ġifieri meta l-estate it-teżi tiegħi u fost ġifieri uħud mis-sejbiet huma dawn li ġejjin. Mintoff primarjament ma jaqbadx teknika u wara ftit jitlaqa ġifieri dik kienet xi ħaġa interessanti għaliex huwa jibqa' pereżempju jekk ngħidu aħna juża l-metafora konċettwali jibqa' jelabora, jibqa' jsaħħaħha u kważi tant kemm jiżviluppa li lanqas kważi tibqa' tarafha mill-mod mill-ewwel użu oriġinali tagħha. Pereżempju jekk ukoll nikkummenta dwar metafora konċettwali li ma kellix daqstant ċont nitkellem dwarha dik il-metafora li tħares lejn xi organizzazzjoni ngħidu aħna x-xogħol f'termini ta' frott. Ġifieri f'din id-darba pereżempju għandek il-kunċett tal-frott li qed jgħin lill-udjenza tifhem il-kunċett tax-xogħol. Lejn l-aħħar tad-diskorsi, ġifieri ta' diskors partikolari, din il-metafora konċettwali tiżviluppa ġifieri hawnhekk imbagħad ix-xogħol mhux talli huwa frott imma talli jsir is-siġra li kapaċi jagħmel il-frott tiegħu, ġifieri hawnhekk kif qed tinnotaw il-metafora konċettwali minn kif titħaddem ġifieri b'mod oriġinali fl-ewwel użu tagħha tibqa' tiżviluppa sakemm issir is-siġra li għandha l-potenzjal li tagħti biex ngħidu hekk l-ulied tagħha il-frott tagħha. Mela bla dubju ta' xejn hawnhekk il-metafora tissir aktar komplessa. Sejba oħra interessanti kienet li Mintoff ir-ripetizzjoni mhijiex sempliċement ġifieri repetizzjoni għal skop ta' ripetizzjoni mingħajr ġifieri mimlija vojt. Ir-ripetizzjoni qatt mhija għalhekk sempliċement tennija ta' dak li jkun qal għaliex dejjem qed jiżviluppa. Xi minn daqiet pereżempju r-ripetizzjoni tista' tgħinu biex jirredikola l-avversarju tiegħu ifakkar lill-udjenza tiegħu fl-istorja pereżempju politika ta' Malta u l-prinċipji tal-Partit Laburista u jgħin ukoll l-udjenza biex forsi dak li hija setet tilfet tajjeb fl-ewwel jew żewġ battuti tagħha din tista' terġa' tirkupraħ hekk kif terġa' ovvjament tisma' l-istess pereżempju kelma l-istess frażi kelma muftiħ ripetuta ftit wara li din tkun intqalet. Barra minn hekk Mintoff ġifieri ta' spiss jirrakkonta l-istejjer u jirreferi għall-istejjer magħrufin. Ġifieri ngħidu aħna anke meta huwa isemmi il-metafora konċettwali li rreferejt fil-bidu tal-analiżi tiegħi tal-fqil bħala frotta pereżempju huwa kien kapaċi jinteġ narrattiva, storja sħiħa biex ovvjament anke jgħin il-poplu kważi kważi fenġu quddiem għajnejh din il-frotta li mbagħad trid tgħinu jifhem il-fqir u l-bniedem u li jasar ovvjament li kien jgħaddi minnu. Apparti dawn it-tip ta' stejjer stajt ninnota wkoll stejjer oħrajn pereżempju stejjer li kienu aktar din id-darba fatwali li bbażati fuq ir-realtà.
Pereżempju ta' spiss tul id-diskorsi dawk is-seba' diskorsi li jiena konsultajt, iltqajt ħafna mal-istorja ta' Strickland pereżempju x'kien ġara lil Strickland. Iltqajt ukoll mal-istorja ta' Joan of Arc li ovvjament ġifieri seħħet ferm qabel is-snin 60 ġifieri u l-kuntest li fih qed jitkellem Mintoff. Mintoff jirreferi għal dawn l-istejjer biex bħalli kieku jxebbaħ il-ħruxijiet u t-tensjonijiet li kienet jesperjenzaw l-Partit Laburista fis-snin 60, ovvjament biex jisu jagħmel paralleliżmu jgħid li aħna għadna qed nesperjenzaw li anke jekk imxejna l quddiem kważi ċerti ħruxijiet komuni. Sejn oħra interessanti kienet li l-bir tal-lingwaġġ li ta' spiss itella minnu huwa it-test bibliku u dan jiena sibtu wkoll interessanti. Dan il-lingwaġġ tajjeb ngħidilkom li ma jintużax biss kull meta Mintoff jirreferi b'mod dirett għal kwistjonijiet reliġjużi għaliex kien hemm kuntesti fejn huwa qed jirreferi għal affarijiet li m'għandhomx jaqsmu xejn mar-reliġjon u għal darb'oħra jerġa' jtella minn dan il-bir tat-test bibliku biex ngħidu hekk. Biex intikom eżempju pereżempju is-sħubija mal-Partit Laburista li wieħed trid iħallas miżata biex dan jistieħeb mal-Partit Laburista jesprimiha Mintoff fi kliemu bħala mammudija. Jorek qegħdin tinnotaw il-mammudija li ħafna drabi tintrabat mal-lingwaġġ bibliku mat-test ġifieri tal-Knisja hawnhekk qiegħda tintuża ġifieri f'kuntest kompletament differenti, ġifieri f'kuntest li trid tirrappreżenta s-sħubija mal-Partit Laburista. Eżempju ieħor huwa meta huwa jirreferi wkoll għall-budget li jsir taħt in-nazzjonalisti li b'mod ironiku huwa Mintoff jirreferi għalih bħala miraklu. Ta' jiġri hawnhekk għal darb'oħra għandna l-estiku ġifieri bħal miraklu li qed jintrabat mar-reliġjon, però f'dan il-kuntest li qed jintuża biex ifisser b'mod ovvjament sarkastiku il-budget taħt l-amministrazzjoni nazzjonalista. L-interdet pereżempju anke li kien impost kif spjegajt fuq l-ewwel fuq l-Orisant u mbagħad fuq l-eżekuttiv u l-partitari tal-Partit Laburista jiddeskrivi li ħafna drabi anke bħala kmandamenti mela l darb'oħra hawnhekk għandna lessiku reġistru reliġjuż li qiegħed jintrabat ma' kunċetti ma kienu xejn ma kellhomx jaqsmu xejn mar-reliġjon. U ta' dan il-lingwaġġ qistu sibtu tassew interessanti. Tajjeb, nixtaqt nifoka wkoll fuq slide ewlenija li nippreżentalkom kif Mintoff jibqa' jiġi mfakkar fil-memorja kollettiva, fil-memorja tal-Malti anke llum il-ġurnata. U biex inkolli nippreżenta din l-slide jiena kkonsultajt il-Prof John Kirkhoff u hawnhekk għaddilna xi tarif dwar kif Mintoff jibqa' jiġi mfakkar fil-memorja kollettiva l-iktar tal-partitari Laburisti u jgħid li l-memorja kollettiva ta' Mintoff intirtet l-aktar tul iż-żmien kemm mod verbali li bl-użu tal-lingwa ħafna drabi ovvjament minn ġenerazzjoni għal oħra, in-nanniet pereżempju li jirrakkuntaw dak li jiftakru dwar Mintoff tajjeb illu liedhom u liedhom illu lidu liedhom pereżempju. U bis-saħħa wkoll ġifieri apparti dan il-kontest verbali għandna wkoll il-materjal letterarju u viżiv ngħidu aħna tpenġijiet, pereżempju, posters ta' Mintoff li ovvjament baqgħu jintirdu minn ġenerazzjoni għal oħra u jiffurmaw biex ngħidu hekk il-memorja kollettiva ta' Mintoff. Ħafna drabi nisma' ħafna wkoll jirreferu għal Mintoff bħala mexxej karizmatiku u politiku kapaċissimu għax jaf jitkellem u juża il-kliem. Ħafna drabi l-użu tar-rettorika tiegħu żvirjata tissemma sal-lum il-ġurnata kważi ħafna jxabbuh ma' dak il-mudell tal-qassis predikatur biex ngħidu hekk aħna fil-forsi fil-pjazza tar-raħal bi-stil ta' paniġirku mal-masses ta' qudiemu li jiġri anke l-tul ta' ħin xi kultant anke id-diskorsi kienu jieħdu sigħat twal tajjeb li qed jirrappreżenta l-ħsibijiet tiegħu lill-partitarji li jemmnu fih. U apparti minn hekk ġifieri hawn ukoll min jirreferi għal Mintoff bħala is-Salvatur, il-Messija u l-Missier sod iżda ħanin mal-batut u l-Biżer. Ġifieri din iġbi anke tal-Missier ħassejtha wkoll fid-diskorsi politiċi jiena u nanalizzhom. Tajjeb għaliex dejjem qed jidher bħala l-figura anke tal-għalliem
kif spjegajt bl-ipokra, pereżempju, jistaqsim mbagħad wara jgħaddi biex jispjega mingħajr huwa l-għalliem li qiegħed jispjega l-poplu tiegħu realtajiet li jgħix fihom ġifieri ta' kuljum. Li forsi anke seta' ma kienx jaf bihom daqshekk u forsi anke ma kienx konxju tagħhom jew qatt ma tħalla ġifieri jsir jaf il-verità. X'riċerka tista' ssir xtaqt nipproponi wkoll qatt ta' riċerki ewlien nagħmel 3 riċerki li jistgħu jsiru f'dan il-qasam għaliex nemmen li l-istudju tad-diskors politiku huwa studju interessanti ħafna u għandu wkoll fejn jikber. Nissuġġerejt ukoll fit-teżi li pereżempju ssir teżi analiżi tad-diskors politiku din id-darba bil-prinċipji tar-rettorika klassika. Għalhekk wieħed jista' pereżempju anke jħares lejn it-3 prinċipji ewlenin tar-rettorika. Pereżempju għandek il-prinċipju tal-kairos, l-udjenza u d-dekor u jaraw ovvjament ġifieri min janalizza b'dan il-mod kif dawn kienu qed jgħinu l-kelliem iżomm l-udjenza tiegħu u jwassal il-kontenut tad-diskors tiegħu li b'mod effettiv fl-aħħar mill-aħħar għall-udjenza tiegħu. Apparti minn hekk studju ieħor interessanti li jista' jsir huwa studju li jindirizza il-modelli tal-ħoss. Għalhekk wieħed pereżempju jista' anke jikkonsulta d-diskorsi politiċi kemm mod traskritti kif ukoll anke permezz ta' recording audio li jeżistu u jħares pereżempju lejn l-aspett tar-ritmu, il-metru, ir-rima pereżempju. Jiena u naqra anke ġifieri bdejt niltaqa' pereżempju ma' rima interna. Ma jiena minħabba ġifieri anke id-direzzjoni li ħadet it-teżi tiegħi ma stajtx ikkummenta fuq dawn l-aspetti fuq il-modelli tal-ħoss. Però nemmen l-istudju ta' dan it-tip jista' jkun ukoll interessanti. Wieħed jista' jħares anke lejn l-allitterazzjoni, l-ossonanza, l-onomatopeja. Jekk jara ovvjament kif dawn it-sejs differenti kif dawn il-modelli kienu qegħdin jgħinu lil Mintoff għal darb'oħra iwassal l-oratorija u r-rettorika tiegħu. Apparti minn hekk jistgħu wkoll isiru analiżi ta' diskorsi pubbliċi oħrajn mhux essenzjalment ta' natura politika wkoll għaliex nemmen li d-diskorsi jikkaratterizzaw ħafna ġifieri ħajjitna. Definizzjoni ħalli sibt jiena u nirriċerka d-diskors politiku kienet pereżempju li aħna nikkomunikaw man-nies ta' madwarna aħna wkoll minna nfusna din noħolqu d-diskors politiku. Jiġri meta jiena qed nitkellem ma' ħadd ieħor hemmhekk kien għandi idejat li qegħdin jinqasmu ma' persuna oħra, l-persuna l-oħra taqsam l-idejat tagħha miegħi, mela hemmhekk jiġri awtomatikament nistgħu ngħidu li għandna wkoll id-diskors politiku. L-Erbgħa studji ta' dawn it-tip, studji li jħarsu aktar lejn diskorsi pubbliċi oħrajn bħal diskorsi li jsiru waqt xi tieġ pereżempju, funeral, konferenza speċjali jew serata kulturali li wkoll jistgħu jgħidulna ħafna għandhom jgħidulna ħafna ġifieri dwar id-diskors minnu nnifsu d-diskors pubbliku. U għalhekk wieħed jista' jkunsidra anke forsi uħud mill-istrateġiji u t-tekniki li analizzajt jien u jara kif dawn qegħdin jgħinu lill-poplu li essenzjalment ġifieri f'ħajjitna aħna u niddiskutu u aħna u noħolqu diskorsi biex ovvjament inwasslu l-idejat tagħna li fl-aħħar mill-aħħar id-diskors politiku kif qed ngħidu mhux limitat biss tal-politika imma jikkaratterizza kull qasam ta' ħajjitna. Dak kien kollox għallum nittama li għandkom tifhmu aħjar id-diskors politiku u anke forsi tapprezzaw aħjar is-seta, l-oratorija, r-rettorika tal-mexxejja tal-passat. Ġifieri hija xenqa li llum il-ġurnata jkollna wkoll mexxejja li jitkellmu b'dan il-mod għaliex kienu diskorsi verament mhux biss ġifieri ta' importanza għal-letteratura ma anke storiċi li qed jisseħħet anke mill-lenti storika pereżempju lejn il-Kristjan u ħafna anke x'jgħidulna dwar aspetti oħrajn anke li lejn saħansitra mill-letteratura nnifisha. Grazzi ħafna tal-attenzjoni tagħkom, nixtieq nirringrazzja wkoll it-tuturi tiegħi, il-Prof. Adrian Grima u lill-Prof. Oliver Friggieri, nsellem il-memorja tiegħu minn hawnhekk talli kienu ġbita gwida lija tul it-teżi kollha. Grazzi ħafna. Proset Christabelle, proset tassew. Mexxejtna tajjeb ħafna biex ngħidlek matul il-vjaġġ li permezz tiegħu inti ħarist lej l-istrateġiji li kien juża Mintoff. Naturalment f'din it-taħdita għafas ftit iżjed fuq l-elementi tat-tradizzjoni orali
illi semmejt l-użu tiegħu tal-metafori popolari, tal-ġbijat popolari mill-kultura kattolika u mill-Bibbja, anke l-idjomi li kien juża, pereżempju l-idjoma tal-frotta li hu mbagħad kif spjegajt b'mod verament sabiħ inti jiżviluppa biex idawwara biex ngħidlek, idawwara kompletament bil-maqlub u ma tibqax biss il-frotta li tinasar imma ssir is-siġra li kapaċi għax ix-xogħol u naturalment Mintoff kellu l-kultura kbira tax-xogħol, l-etika kbira tax-xogħol u kien jemmel li bix-xogħol inti toħloq il-ġid, insomma toħloq il-frott li mhux maqsur imma jiġifieri abbużat, immanipulat, imma il-frott huwa il-ġid li jinħoloq għal min jagħmel ix-xogħol. Hemm xi kummenti jew xi mistoqsijiet, naturalment qed tirċievi xita kontinwa ta' prosetijiet għall-analiżi tiegħek u għall-preżentazzjoni tiegħek li qed jidhru fiċ-chat. Ġifieri nassumi li hemm ħafna nies li apprezzaw l-intervent tiegħek. Hemm xi mistoqsijiet? Please. George, għat-tard. Kompli, George. Ir-retorika ta' Mintoff nafu kif inhi. Għandi mistoqsija jiena u forsi għandha x'taqsem daqsxejn ma nafu l-lingwaġġ tiegħu kien jitlaw jinżel naħseb jiena Christabelle meta semmiet il-ħoss ridet tirreferi għat-ton u x'hekk. Iva, ton ma konsidrajtu ġiri b'mod speċifiku fit-teżi tiegħi, però ġifieri ma nistgħux neskludu l-fatt li inti tanalizza pereżempju l-metafora retorika, il-metafora konċettwali, skużani, s-similitudni qed tara wkoll sens ta' ton għandek ton pereżempju ta' rabbja, ta' frustrazzjoni, ta' attakk, ton aktar mbagħad paċifiku, ġifieri ovvjament jisu t-ton huwa anke implikat fih dan l-istess kliem infisser minn Mintoff fil-meetings tiegħu. Il-mistoqsija tiegħi hija din. Fil-tradizzjoni orali fuq Mintoff, rajna kemm il-darba li Mintoff kien ikun fl-aħjar tiegħu meta jkollu l-folla quddiem, ħalli jieħu feedback. Kemm hu veru li Mintoff ma kienx ikun fl-aħjar tiegħu meta kien ikun quddiem il-lenti tat-television. Hemmhekk ma kienx jista' jieħu feedback mid-dirett minn il-folla, meta Mintoff nafu, meta Mintoff kien jiddirizza n-nies kif nikellimhom, kif kien jieħu l-feedback mill-ajat, mill-metaforika, right? L-istess fil-Parlament, meta kien ikellimhom niftakar nikellimhom fuq iż-żejt, qallhom hemm ir-riħa tal-bakkaljaw ma mhux bil-fors hemm il-bakkaljaw kif qed għal ħafna pereżempju metaforika nautika, right? Kien ikollu jieħu ħafna feedback minn huwa l-istess Mintoff li kien naraw fil-televiżjoni. Għax fuq televiżjoni ma kienx ikun fl-aħjar tiegħu. Kemm minnu li Mintoff fuq televiżjoni ma kienx ikun daqshekk at his best. Ma kienx ikun daqshekk komdu. Eżatina fil-ġifieri ma konsidrajx diskorsi oħrajn, pereżempju li kien jagħtu waqt il-diffusion, jew fil-Parlament. Jiena tifokajt aktar fuq il-mass meetings, għaliex kif qed tajt inti George, il-mass meetings huma aktar ġifieri kienu aktar opportunitajiet fejn fih kienu ħossu komdu, jindirizza ġifieri l-udjenza li kellha l-opportunità taqrib ħafna ġifieri lejn il-mexxej tagħha ġifieri. Dawk il-kontesti li inti semmej, dawk huma kontesti li jiena ma analizzajthom ġifieri b'mod dettaljat fit-teżi tiegħek kif ma nistax nikkumenta fuq ċerti affarijiet li dan li ma ffukajtx fuqhom. Però huma diskorsi li ltqajt magħhom u kienu interessanti wkoll ċertu punt eħe. Żgur li Mintoff barra d-diskorsi kollu kun daqsxejn edukattiv, pedagogiku, kien ħobb jgħallem, kien hija li nies qudiemu iġalhom jifhmu jirriflettu. Barra minn hekk, Mintoff kellu command kbira tal-lingwa kbira tal-lingwa Ingliża. Imma mbagħad kien jaf jinżel għal livelli tan-nies li kien jitratta magħhom. Pereżempju,
juża anki jargon kliem li minn għawdex li pereżempju għaw jintużawdex bħal li l-lum kważi jintilef. Ġifieri il-ħadma tiegħu tal-lingwa mhux biss Ingliża, l-artikli tiegħu jikteb fuq il-gazzetta tan-1950s kellu ħadma tajba tal-pinna Ingliż imma wkoll bil-qal u Malti. Mintoff ma kienx daqshekk ngħidu hekk religious, kien kellu wkoll deep insight ġifieri il-knowledge li kien vast u kien jaf ħadma tajjeb. Jidher li għandna ftit problema biex nisimgħu l-Sur Attart, imma naħseb l-argument li kienet jagħmel huwa ċar ħafna, ġifieri li Mintoff kellu ħakma straordinarja tal-lingwa Maltija, Ingliż imma tal-lingwa Maltija u kien kapaċi juża wkoll reġistri differenti u lingwaġġi differenti u naħseb jidher li fit-teżi tiegħek Christabelle inti tirreferi għal din it-tiftixa tiegħu, għal dan l-aċċ tiegħu li jkollu reazzjoni anki immedjata tal-udjenza tiegħu jitkellem meta jidher li kont qed naqra f'partijiet mit-teżi tiegħek illi kien hemm momenti meta kienet jistenna u l-vuċi tiegħu juża b'tali mod illi juri lill-udjenza tiegħu illi qed jistenna r-reazzjoni tagħha. Feedback. Eżatt naqbel, Iva. Ok, naf li hemm John Aquilina li jixtaq jistaqsi jew jagħmel kumment jew jistaqsi mistoqsija u hemm ukoll Joseph Trapani, nibdew minn John Aquilina. Kolla sew John. John qiegħed mute, ikollok. Nispera kulħadd tajjeb ukoll. Ħadd gost nisma' prosit l-ewwel nett tat-teżi naħseb l-ewwel nett kuntent li naħseb waħda mill-ewwel li fl-aħħar xi ħadd beda jistudja lil Mintoff mingħajr ma jkun laburist jew nazzjonalista x'tant ovvjament Mintoff jew tant huwa passjoni fid-diskors ukoll meta jiġi mitkellem meta nitkellem fuq Mintoff u jiġi biss personaġġ politiku jintilef kollox. Ġifieri kuntent li fl-aħħar bdejna nħarsu lejh kif suppost, b'mod storiku, b'mod akademiku, qed nistenna li jasal il-ktieb ta' Patri Montebello wkoll, ġifieri kuntent li naqrah, kont bdejt naqra wkoll ktieb l-awtobiografija tal-Mediterra ta' Mintoff li fuq rġajt indunajt ħafna kemm li vera jibda mitriq kif semmejt fid-diskors ukoll Christabelle, veru kemm kien meta tiskriva bil-Gaxin u vera niftakar fl-ewwel chapter hekk kienet jitkellem fuq il-Gaxin. Issa għalija dejjem nibda, jiena dejjem l-ironija tolqotni. Ironikament, Mintoff meta niftakru f'Mintoff ngħidu dak li ġġielet mal-Knisja. Fil-fatt, meta nisma' Mintoff jien, ħlief salib, kurċifiss u metafori kristjani u kattoliċi ma narax fid-diskors. Jiġri dejjem l-ironija. Ħuh Assis, il-Patri Montebello Assis li għamel il-biografija tiegħu. Jiġri ironikament dal-personaġġ li tanti ħarsu leħ mill-estremi fil-fatwa wieħed mill-iktar karattri probabbli illi jekk vera tidħol fil-fond hemm ħafna xtajt bir-rabta bejn dak li jagħmel xogħlu, dak li tkellem, il-mod kif jitkellem, il-metafori li juża, kemm huma fil-fatt fil-fond reliġjużi. Iżda din ovvjament hija xi ħaġa li naraw wkoll fil-poeżija, anke fil-poeżija tiegħi stess, ma fil-poeżija ta' kulħadd, fil-poeżija tal-Maltin, għax wara kollox aħna minn hemm ġejna, sewwa huwa poplu Mediterranju, Kattoliku, kollox minn hemm jiġi, imma f'Mintoff peress li l-ironija ironija di li aħna li da magħruf bħal minn li ġellet il-Knisja li kien tant jgħidulu antiklerikali, tfisser xi tfisser, imma fil-fatt jekk tidħol fil-fond hija xi ħaġa interessanti ħafna din. U nixtieq li nispera dawn l-istudji jkomplu u barra minn hekk mhux tal-istudji biss m'għandniex aħna laqqas biss naħseb għandna inventarju, pereżempju inni ħafna nixtieq li xi darba immur għaluli li hemm pereżempju recordings tad-diskorsi kollha li għamel Mintoff fil-Parlament. Ma nafx jekk għandniex recordings, għandniex transcripts, dawn huma naħseb jien dokumenti fondamentali, pereżempju bħalma għamel Henry Frendel li ġabar dokumenti kollha tal-istorja ta' żmien Ingliżi. Bħalma għamel Oliver Friggieri li ġabar Dunkard. Huma
dan huwa xogħol fundamentali. Bħalma mill-Arnold Kassola li mar it-Turkija, dawk li naf, bħalma mill-Fiorini pereżempju li għamel il-mandati documents ma nafx eżatt, imma naf li ġabar kollox ta' żmien il-Medju Evu. Li huwa xogħol trement. Da għadu naħseb jiena huwa xogħol siw li għandu wkoll xi darba u nisper li xi darba jsir dwar Mintoff għax once li jkollok it-transcription mbagħad tista' vera tanalizza it-text, ma jsirx biss videos fuq YouTube xi diskors law jew diskors lem jew diskors. Nixtieq li xi darba veru jinġabru dawn l-affarijiet, jinġabru b'mod akademiku, sistematiku li naf li hemm il-website istada Malti fejn qed jiġbru ħafna dokumenti interessanti u nisper li xi ħadd ikollu il-kuraġġ u il-kompetenza li jiġbor u kuntent ħafna li l-istudenti li dan u qed isir ġifieri li qed jingħata validità bħala teżi tal-letteratura jew tal-lingwa tal-Malti. Li xogħol bħal dan huwa qed joħloq fundament li jistgħu jibnu ħafna fuq. Kemm inżid, John, li din jidhirli li hija tielet teżi dwar id-diskorsi ta' Mintoff u hemm oħrajn. Kien hemm żewġ teżijiet qabli ġifieri ta' Amerika Milleri u li Engawċi li għamlu teżijiet ukoll fuq Mintoff. U raw aspetti differenti ġifieri tal-istrateġiji fid-diskorsi tiegħu. U hemm teżi dwar jidhirli dwar fl-Akadami. Akadami, eżatt, U jidhirli li hemm xogħol anki dwar politiċi oħrajn dejjem fid-Dipartiment tal-Malti ma' Nispera li nġabru, nispera veru li tinħoloq bibliografija, ġifieri bħalma speċi fl-Arti jgħidulha katalog rażoner, right? Bħal xi ħadd li jagħmel li tiġbor letteralment kull biċċa ta' arti li xi ħadd tagħmel. Fl-istess mod naħseb għandhom jinġabru kull diskors bil-link jekk għandna recording li jinqala u jiġi xej preserve for posterity kif jgħidu sewwa għax jintilfu dal-affarijiet bħalma qed nitilfu l-bini qed nitilfu kollox, kull bini qed nitilfu kollox. Almenu forsi għal-recordings jgħidu ta' Bejjer pereżempju drammi tlifnihom ukoll għax jgħidu ħadd ma jaffejnhom, almenu qatt ma rnexxiel insib. Nisper li diskorsi jiġu preservati mhux biss għal-letteratura, imma wkoll għax għandhom sinifikat ovvjament politiku, sinifikat tal-identità tagħna, l-identità tagħna, tal-istorja tagħna, tal-lingwa, jaqdu kollox dawn l-affarijiet għalija. Interessanti wkoll, John, insemmejt l-ironiji ma l-ironiji li semmejt inti ta' dan il-personaġġ tikrikola Salvatur il-Messija, ġifieri dika naħseb ironija kbar minn hekk. Nafx iżid xi ħaġa inti Christabelle naf li hemm Ruth Muscat ukoll ta' dokument, imma Josef Trapani, Josef qed tisma'na? Iva, grazzi ħafna, proset l-Christabelle. Mistoqsijiet malaj, skużawni għax ma lħaqx bil-bidu ġifieri sta jkun weġibta diġà. Mistoqsija metodoloġika pjuttost. Bħala sorsi qed tgħidilna ffukajt fuq diskorsi fil-mass meetings u x'hekk. Id-diskorsi użajthom stampati verbatim, kif rapportati fil-gazzetti, kif rekordjati bl-audio u jew bil-filmati. Dik il-mistoqsija tiegħek x'użajt bħala sorsi tiegħek. Skużani jekk uġibni diġà, grazzi ħafna. Il-mass meetings kienu traskritti ġifieri skont kif qalhom Mintoff. Ovvjament meta jiena fettix ġifieri ħadd ma qalli min kien jitraskrivihom, però ġifieri huma traskrizzjonijiet diretti ta' xi ħadd li qatt jisma' il-meetings tiegħu u ovvjament kitibhom. Jiena ma konsultajtx recordings, il-recordings tas-sena 1962 ma sibx. Sibt ġifieri kien hemm xi ħadd li ta' għaddi ġifieri il-recordings audio ta' s-sena 1961 u ta' xi snin qabel. Però ġifieri l-għodda l-linja tiegħi kienet il-mass meetings traskritti minn xi ħadd li kien semagħhom, ġifieri ma smajthomx jiena direttament u traskrittejthom. Grazzi ħafna proset. Skuża, naf li kien hemm xi ħadd Ruth Muscat li xtaqet intervjeni. Hemm xi ħadd ieħor li jixtieq jagħmel xi kumment? Xtaqt nistaqsik jogħġbu. Proset tassew, Christabelle, verament interessanti. Xtaqt nistaqsik, peress li għattinna li bis-saħħa ta' tradizzjoni orali l-udjenza seta' tħoss aktar familjari ma' l-istil li Mintoff kien juża. Mill-mass meetings li analizzajt,
ma nafx iltqajt ma' xi eżempji, forsi anka forma ta' taqbiliet bi frażijiet li l-poplu kien anka jislet mid-diskorsi ta' Mintoff. Li naskurru li l-lingwaġġ bibliku ġifieri li kien deraw jintuża ħafna mill-poplu kien jintuża fid-diskorsi pereżempju għandhom ukoll ċertu idjomi popolari li kienu jintużaw ukoll. Taqbiliet minn ix-ċerta però ma jidhirx li kien hemm ġifieri referenza għal taqbiliet direttament. Parabboli pereżempju anke ċerti steri jirrakkontaw forsi il-Maltin stess. Ġieli sibt każijiet tagħhom anke ħrejjef pereżempju. ċerta minn dawn kienu xi darba jgħaddu minn tradizzjoni minn ġenerazzjoni għal oħra permezz tal-kliem. Ġifieri dawk ġifieri b'mod speċifiku li niftakar l-aktar. Diskors il-poplu li mbagħad ħa frażijiet ta' Mintoff, ċertament pereżempju ma di ġiet mill-poplu uża Mintoff u qisu popolarizza Mintoff u żgur li hemm oħrajn ma ċertament is-sikka l-ċintorin u l-kejk kien qasam l-istess bejn kulħadd, dawn huma frażijiet illi bdew mill-lingwa komuni għaddew għand Mintoff qisu tom priorità u prominenza li forsi ma kellhomx qabel u mbagħad kisbu anki konnotazzjonijiet politiċi, konnotazzjonijiet ekonomiċi, eċetera. Kien hemm oħrajn insomma hemm anki allużjonijiet sesswali li kien juża bħal tal-linfa insomma u oħrajn illi ġew studjati minn Bossovan, minn John Kirkhope fl-istudju li diġà semmiet Christabelle u l-hija. Hemm xi interventi jew mistoqsijiet oħrajn? Iva, l-odwa tajba. Tisma' tajjeb? Qed nisimgħu Daryl. Tajjeb. Grazzi Christabelle tal-presentation tant informattiva. Jiena kelli tipo mistoqsija aktar open-ended. Kif qed tipo tkellimt fuq il-memorja kollettiva sewa ta' Mintoff fuq l-imħuħ Maltin. Jew perpetwata minnu mill-partit fl-użu tal-lingwa, l-Card of Character sewa. Kemm taħseb tipo fil-fema tiegħek li il-memorja kollettiva sewa tiegħu hija informat il-karattru Malti fi żmien u issa. Fis-sens kif taħseb li l-memorja kollettiva ta' Mintoff immanifestat ruħha lilha nifisha fuq il-karattru Malti, fuq il-ħsieb, fuq il-lingwa kif nitkellmu. Ma nafx tipo forsi mistoqsija tqila wkoll jiġifieri tħossokx pressure li tħeġġeba fil-kollha kemm. Thank you. Ma nistgħu nitkellem ovvjament forsi anke dawk li kienu partitarji laboristi anke forsi dawk li ma kienux laboristi ġifieri fit-twemmin tagħhom. Jidher ġifieri li d-diskorsi jew ġifieri kulħadd isu hemm qbil li kien persuna li verament jikkonvinċi lin-nies li l-oratorja tiegħu ġifieri kienet xi ħaġa interessanti ħafna. Dejjem insib din is-sens ta' din il-memorja pożittiva ta' Mintoff man-nies li anke nitkellem magħhom ġifieri li anke jsemmuli dan il-personaġġ. Sa ċert punt nemmen li minn ġenerazzjoni għal oħra ġifieri għenet kif kien jiġi ppreżentat Mintoff biex jibqa' jgħaddi ġifieri tul il-ġenerazzjonijiet anke salhom il-ġurnata għaliex jien personalment ftit li xejn pereżempju niftakar lil Mintoff u aktar diskorsi, però dak li għaddew li ovvjament minn niltaqa' l-familjari tiegħi eċetera, ġifieri jirrinforzaw biex ngħidu aħna dak li kiteb anke il-Professur John Kirkhope li semmejt ftit qabel, ġifieri huma idejat li jidher li ntirtu għaliex huma l-istess idejat li jien rċivejt l-istess memorja kollettiva ġifieri. Ma nafx ma ġibtx perħetu ieħor. Iva, grazzi. Hemm ukoll il-fatt li semmih John Kirkhope f'dan l-istudju li kien ħareġ fi ktieb dwar Mintoff li kien editjat minn Mario Kutajjar, jidher li 2012 ħaġer, verament ma niftakarx ma ħaġer. Imma isemmi propju l-aġġettiv jew il-nom insomma Mintoffjan, ġifieri il-fatt biss li għandek kategorija li hija l-kategorija tal-ideat Mintoffjani, nies Mintoffjani, naf ideoloġija Mintoffjana. Dak il-fatt biss li dan l-aġġettiv daħal fil-lingwa naħseb li huwa indikazzjoni permezz tal-lingwa
tal-importanza jew taċ-ċentralità insomma ta' din il-figura fil-kultura u għax tidher anke fil-lingwa. Xi kummenti jew xi mistoqsijiet oħrajn? Qed nasruk bħal frotta. Iva kisu. Hemm xi mistoqsijiet oħrajn jew kummenti oħrajn għal Christabelle? Irrid ngħid ukoll qabel ma tagħlaq Janika illi it-taħdita tal-lum tagħlaq Janika, irrid ngħid ukoll li eventwalment it-teżi kollha ta' Christabelle tkun disponibbli fil-katalogu fil-ħasna diġitali tal-Librerija tal-Università ta' Malta għal kull min ikun irid jekk m'hemmx kummenti jew mistoqsijiet oħrajn ħalli fidej Janika. Proset Christabelle. Grazie ħafna. Proset Christabelle u nirringrazzja għal darb'oħra lit-tim ta' tradizzjoni orali lill-Professur Adrian Grima, lill-Dr. Michael Spanjol, lill-Professur Manuel Mifsud u membri oħra li jgħinu Giusy Gatt, Michael Degwara, Rita Saliba u Daniel Bezzina. Ukoll grazzi lill-Fondi ta' Riċerka tal-Università ta' Malta u Klabb Kodba Malti. Kif qalilkom il-Professur Adrian Grima din kienet l-aħħar taħdita din is-sena akademika. Għat-taħditiet li se jsiru is-sena akademika li jmiss nistedinkom iżżuru s-siti tradizzjoniorali.org u malti.mt kif ukoll il-paġna ta' Facebook it-Tradizzjoni Orali fejn se nkunu qed nagħtu d-dettalji tal-attivitajiet li jmiss fil-ġimgħat li ġejjin. Grazzi ħafna. Christabelle. Grazzi. Ħafna lilkom ukoll u lejla tajba.